Traċedja oħra fil-Mediterran meta tal-anqas 90 immigrant u maħsub li mietu barra l-kosta tal-Libja. Dan wara li l-lanċa li kienu fuqha nelbet fil-maltemp. Il-maġġoranza ta' dawk abbord kienu mill-Pakistan u kienu salvati biss 3 minn dan il-vjaġġ fatali. Sa dan it-tant l-Aġenzija Frontex tat bidu għal ħidma ġdida fil-Mediterran imlaqma Themis, missjoni li fiha issa tneħħit l-obbligazzjoni li l-immigranti salvati jridu jittieħdu lejn l-Italja. B'hekk issa se jkun fidejn il-pajjiż li jkun qed jikkoordina s-salvataġġ li jiddeċiedi fejn għandhom jisbarkaw l-immigranti. Fil-missjoni ta' qabel li kienet iġġib l-isem ta' Triton, dawk li kienu salvati fuq il-baħar kienu jittieħdu l-Italja, anke jekk Malta kienet tkun eqreb. Din id-deċiżjoni qed titqies bħala messaġġ politiku lil Malta li fl-aħħar snin rat ftit li xejn waslit ta' immigranti regolari f'pajjiżna. Mitlub għar-reazzjoni mill-Aġenzija Reuters, il-Gvern Malti ma kellux kummenti x'jgħaddi. Waħda mid-deċiżjonijiet ta' Themis dik li l-immigranti salvati ma jittieħdux f'pajjiżi bħal Libja jew it-Tunezija. F'Jannar biss fl-Italja waslu aktar minn 4200 immigrant bil-baħar.